Kemmu sabiħ meta xi ħadd jagħtina kelma ta' kuraġġ u għajizbaħ meta dik il-kelma ta' kuraġġ tiġi f'mument meta aħna nħonsuna imbeżżajn u mimlijin ansjetà. Fil-Vanġelu ta' dan il-ħames ħadd tal-għid, Ġesu jagħti kelma ta' kuraġġ qawwija lill-apostli tiegħu. Kelma ta' kuraġġ lilhom, kelma ta' kuraġġ lilna illum. Inselmilkom u nistedinkom għal 284 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Edin waqt l-aħħar ikla. Il-passjoni ta' Ġesu risqa għajla għajl bil-mod il-mod. Id-del tagħha beda jdellel anki fil-qlub tal-apostli, speċjalment meta Ġesu tkellem miċ-ċaħda ta' wieħed minnhom, miċ-ċaħda ta' Ġuda li kellu jittradih għal flus u jsemmi wkoll iċ-ċaħda għal 3 darbiet tal-apostlu Pietru. Propju f'dak il-mument Ġesu jagħti kelma ta' kuraġġ qawwija, tħallux qalbkom titħawwad u lanqas titbeżza, emnu f'Alla u emnu fija wkoll. U jkompli u jgħid fid-dar ta' missieri hemm ħafna qamajjar li ma kienx hekk kont ngħidilkom. Sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U Ġesu jkompli u jwedna u meta mmur u nħejjilkom post nerġa' niġi biex naħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Xi ġmiel ta' kliem. Fost it-taħwit u l-ansjetà tal-apostli u forsi anki fost it-taħwit u l-ansjetà tagħna fid-dinja tal-lum, dinja imwera. Ġesu jistedinna biex nafdaw fih, biex qalbna ma titbeżżax, biex qalbna ma titħawwaġġ u li ngħata għalina u qam minn bejn l-imwied ħejjinna post għalant il-missier. U dan huwa s-sies tat-tama tagħna li Ġesu ħejjinna amara fejn noqogħdu biex fejn ikun hemm hu aħna nkunu miegħu mhux biss fil-preżent imma anki għall-eternità. Ġesu iqawwilna qalbna. Fl-istess diskors jgħidilna li huwa t-triq, il-verità u l-ħajja u li min jara lilu jara wkoll lill-missier. Xi ġmiel. Ejjew nilqgħu din il-kelma ta' kuraġġ li għamlilna Ġesu u dejjem magħna fil-preżent u jistedinna nissieħbu miegħu illum imma b'tama kbira li għad inkunu miegħu għall-eternità. Ejjew nemmnu fih u li hu l-verità. Ejjew interqu it-triq li fetħilna hu. Ejjew ninbħu fih ġa minn issa il-qalb kbira ħanina tal-missier tagħna fis-sama. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.